Studenti tal-MCAST se jingħataw l-opportunità li jibnu l-intrapriża tagħhom permezz ta' ftehim li ntlaħaq bejn il-Malta Enterprise u l-MCAST. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie firmat Memorandum of Understanding fejn studenti tal-MCAST ikunu jistgħu jagħmlu użu mill-Business Incubation Center tal-Malta Enterprise li jinsab f'Kordin. Il-Business Incubation Center se jkun jista' jintuża minn studenti tal-aħħar sena biex jibdew proġetti b'potenzjal kummerċjali. Iċ-Chairman tal-Malta Enterprise Mario Vella qal li dan il-ftehim iġib miegħu bidla kulturali. Tradizzjonalment naraw l-edukaturi bħala mhux interessati fl-industrija, fl-ekonomija u n-nies li suppost xogħolhom bħalna li katru l-industrija illi ma jitkellmux l-istess lingwaġġ tal-edukaturi. Naħseb dan huwa pont kulturali importanti ħafna. Naħseb li huwa pont li prometti tajjeb ukoll. Il-Ministru Chris Cardona qal li rridu nassiguraw li nkabru u niddiversifikaw l-ekonomija, li nkunu kompetittivi u produttivi fuq livell internazzjonali u li jkollna ħaddiema bil-ħiliet meħtieġa. Dan il-ftehim qiegħed jibda pjattaforma nazzjonali fejn aħna nkunu qegħdin nilqgħu għaċ-challenges fl-industrija li ser ikollna f'sentejn, tlieta, erba' oħra. U allura dan assiguraw li dawk il-ħaddiema li jkunu deħlin fl-industrija jkunu deħlin bit-talenti u bl-skills li hemm bżonn biex jagħmlu l-industrija aktar kompetittiva. Min-naħa tiegħu il-Ministru Evarist Bartola qal li rridu noħolqu kultura imprenditorjali b'edukazzjoni li tibda minn età bikrija. Kultura li twassal biex meta tfalli tkun tallim xi ħaġa u mhux taqta' qalbek. Barra minn hekk qal li b'inizjattivi bħal dawn u oħrajn qed tiġi indirizzata l-kwistjoni tan-nuqqas ta' esperjenza li studenti jkollhom meta jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Iċ-Chairman tal-MCAST Silvio De Bono qal li dan il-ftehim huwa ħolqa oħra biex tkun assigurata tranzizzjoni mill-iskola għal post tax-xogħol għall-istudenti li jkunu tħarġu tajjeb fil-ħiliet neċessarji.